Matul il-lejl ta' bejn il-ħamis u l-ġimgħa 21 persuna instabu li kellhom id-droga waqt avveniment fl-inħawi tar-Rabat. Dawn 17 raġel u 4 nisa residenti ħaż-Żabbar, is-Swieqi, Ħattart, Ħażebbuġ, Santa Luċija, Raħal Ġdid, il-Gżira, Ħalqormi, San Ġwan, Taslima u San Ġiljan. Fost dawn kien hemm ukoll 6 persuni barranin mir-Rumanija, l-Italja, Franza, ir-Repubblika Ċeka, l-Ingilterra u l-Libja. L-età tagħhom tvarja bejn 18 u 33 sena. Id-droga misjuba kienet jikkonsisti f'eroina, kokaina, ecstasy u raża tal-kannabis. Intant minn fost dawn il-persuni qed jiġu investigati raġel ta' 32 sena minn Ħaż-Żabbar u raġel ieħor ta' 33 sena minn Ħalqormi. Huma qed jiġu investigati fuq traffikar ta' ecstasy u kokaina u mistennija jitressqu l-qorti fil-jiem li ġejjin. Sa dan it-tant il-Pulizija għaddejja bl-investigazzjoni dwar dan il-każ.